Studju riċenti minn Nazzjonijiet Magħquda żvela realtà inkwetanti li 97% tan-nies ma jindunawx b'attentat ta' phishing attack, attakk fuq l-internet li lan tiegħu hu li jieħu l-flus ta' nies jew kumpaniji. Numru li fi kliem l-Ispettur Sergio Pisani huwa allarmanti ħafna, u għaldaqstant spjega li l-Pulizija Maltija għaddejja b'kampanja tarfin ma' ħaddiema f'diversi kumpaniji, skejjel, djar tal-anzjani u kwalunkwe tip ta' organizzazzjoni li tista' tispiċċa vittma ta' dawn l-attakki online. L-attakki tisir via email fejn inti persuni jew kumpaniji jirċevu emails li jiġu mġiela jaħsbu li kienu jistennewhom jew li għandhom bżonnhom bħal xi avviż allegatament mill-bank fejn jgħidlek tabdejtja id-dettalji tiegħek jew li rbaħ xi lotterija jew xi offerta ta' riturn tajjeb fuq flusek. Statistiċi juru li persuna għandha 28% ċans kuljum li tispiċċa vittma ta' attakk online, anke fid-dawl li jintbagħtu 500,000 email ta' dan it-tip kuljum. F'dan ix-xenarju l-Ispettur Pisani sostna li jekk isiru xi tranzazzjonijiet, importanti li l-bank jiġi avżat immedjatament, kif ukoll isir rapport lill-Pulizija biex jibdew mill-ewwel bl-investigazzjonijiet. Kull evidenza, ġifieri dawk li huma emails għandhom jinżammu u kull tranzazzjonijiet. Meta tngħidu emails importanti li mhux printout tal-email minħabba l-fatt li l-Pulizija jkollha bżonn dawk li nsejħu bħala headers. Ġifieri huma dettalji tekniċi li qegħdin inkorporati internament fis-software fejn inti once komunika ma' Cybercrime Unit niddeskrivulek eżatt x'għandek tagħmel sabiex ittihomna. Huwa prevest li sas-sena 2021 l-organizzazzjonijiet kriminali madwar id-dinja se jkunu għamlu qlieħ ta' $6 triljun permezz ta' dawn l-attakki, u għaldaqstant huwa kruċjali li kulħadd joqgħod attent li ma jispiċċax vittma. Jekk hi xi ħaġa li inti l-qasbis applikajt għaliha, ħadd mhu se jtik xi ħaġa b'xejn. Imma importanti iktar xi ħaġa sempliċi ħafna l wieħed jista' jiċċekkja huwa l-email minn fejn tirċiviha inti. Jiġifieri jekk qed tistenna li tirċiviha mill-bank, mhux dak li sem li jidher fuq quddiem dak li ngħidulu l-handle, imma l-email address propju. L-email address propju għandu il-URL tal-bank. Il-biċċa kbira ma jkollhom URLs li huma differenti ħafna u għalhekk hija faċli li wieħed jinduna li hija phishing attack. L-Ispettur Pisani temm jappella biex meta bniedem jiġi fid-dubju jirrikorri għad-Dipartiment ta' Cybercrime tal-Pulizija għal aktar assistenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.